Fit-tieni anniversarju mill-mewt tal-eks Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista l-Perit Domingos Mintoff, il-Partit Laburista ħabbar li tlesta x-xogħol fuq il-monument tiegħu. Dan il-monument se jkun inawgurat fil-11 ta' Diċembru fi Pjazza Paolino Vassallo f'Bormla, il-lokalità fejn twilet Mintoff. Bormla tagħmel parti mid-distrett li fih dejjem ikkontesta l-Perit Mintoff matul il-karriera politika tiegħu. Il-monument inħadem fuq diżinji tal-artist Noel Gallia Bazin li ntażel minn kompetizzjoni ta' total ta' 17 il-diżinn. Domingos Mintoff magħruf aħjar bħala l-Perit twilet fis-6 ta' Awwissu tal-1916. Ta' 33 sena Mintoff sar mexxej tal-Partit Laburista u ta' 39 sena kien elett bħala Prim Ministru, kariga li okkupa għal 16-il sena sħaħ. Huwa dal fix-xena politika meta kien kellu biss 19-il sena u kien l-aktar politiku li dam iservi lill-pajjiż għal 50 sena. Taħt it-tmexxija tiegħu is-snin 70 raw tibdil kostituzzjonali u soċjali fost oħrajn bħal servizzi soċjali, skejjel ġodda u oqsma residenzjali. Il-ħolma tiegħu li Malta ma tibqax tiddependi fuq pajjiżi oħra saret realtà meta fil-31 ta' Marzu tal-1979 Malta inħelset mill-ħakma Brittanika. Wara xhur fejn saħħtu kienet sejra lura, Mintoff ħalla din id-dinja fl-20 ta' Awwissu 2012. 5 ijiem wara l-mewt tiegħu ingħatatlu l-aħħar tislima permezz ta' funeral statali u quddiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Dak ta' Mintoff jibqa' deskritt bħala wieħed mill-akbar jekk mhux l-akbar funerali li qatt saru f'pajjiżna.